Malta se tkun l-ewwel pajjiż fid-dinja li se tressaq qafas regolatorju dwar dak kollu li għandu x'jaqsam mat-teknoloġija magħrufa bħala DLT. Permezz ta' dan il-qafas regolatorju Malti li huwa mfassal fuq 3 prinċipji importanti li huma l-istabilità u l-integrità tas-suq u l-protezzjoni tal-konsumatur, mhux biss se jiggarantixxi ċertezza legali imma se jwitti triq sabiex tissaħħaħ l-innovazzjoni ekonomika. Is-Segretarju Parlamentari għall-Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni, Silvio Xkembri, fisser il-benefiċċji li se jġibu magħhom 3 abbozzi ta' liġijiet li se jitresqu fil-Parlament u li bejniethom se joħolqu l-ewwel qafas regolatorju fid-dinja f'dan is-settur innovattiv. Se nkun qed naraw b'mod holistiku l-aspett kollu tal-benefiċċji li se toffri l-industrija. U għalhekk issa dawk il-kumpaniji li diġà jesprumu kollu qalu l-intenzjoni tagħhom li operaw minn hawn Malta qegħdin jaraw b'mod fatwali li f'perjodu tant qasir f'industrija daqshekk nistgħu ngħidu komplikata irnexxielna dal-pajjiż żgħir gżira fil-Mediterran noħorġu b'din l-innovazzjoni ħanejdu hekk fil-qafas regolamentazzjoni daqshekk b'saħħitha u daqshekk b'mod effiċjenti. Dan il-qafas regolatorju se jwaqqaf għall-ewwel darba l-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali li se taħdem sabiex tippromuovi l-politika tal-Gvern kif ukoll tara li Malta tkun ċentru ta' eċċellenza f'dak kollu li għandu x'jaqsam mat-teknoloġija innovattiva. Is-Segretarju Parlamentari Xkembri spjega kif l-abbozz ta' liġi li jitratta l-arranġamenti u s-servizzi tat-teknoloġija innovattiva se jħaddan fih reġim regolatorju li permezz tiegħu biss tkun tista' topera l-awtorità. Dan jinkludi ir-reġistru ta' min jipprovdi s-servizz li jinkludi kemm l-amministratur tas-sistema kif ukoll is-sistema ta' awditjar. Brabta ma' dawn it-tnejn kemm l-awdituri kif ukoll l-amministraturi jridu jkunu approvati kif ukoll irreġistrati mal-awtorità malli jgħaddu mill-proċess ta' assessjar.